Emails ġodda li ġew ippubblikati fil-ktieb Pilatus Laundromat Bank in Europe tal-awtur Robert Aquilina jikkonfermaw li kien hemm cover-up fil-każ tal-iskandlu tal-Bank Pilatus. Dan il-ktieb pubblikazzjoni ta' Mitzi Books jirrakkonta l-istorja ta' dan il-bank sa minn qabel ma twaqqaf pajjiżna u jmur lura għal meta sit il-bank għalli sadr akkwista l-flus permezz ta' kontratti korrotti fil-Venezuela. Il-ktieb jiffoka l-aktar fuq nuqqasijiet kbar illi saru u għadhom qed isiru fil-konfront tal-operat kriminali ta' dan il-bank mill-istituzzjonijiet Maltin u min imexxihom. L-awtur qal li dan il-ktieb jirrakkonta fatti xokkanti li seħħew minn u permezz ta' dan il-bank li kien biss magna tal-ħasil tal-flus. Ktieb li jiżvela fatti xokkanti dwar ġiba tal-Korp tal-Pulizija u tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali mhux talli ma wetqux dmirhom iżda waslu biex għamlu cover-up oxxen fuq dan il-każ. Jiena ppubblikajt 3 emails li huma evidenza ċara tal-cover-up tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali. Jiena nippretendi illi il-Gvern jieqaf jatti għajnejh u jieħu azzjoni konkreta kontra dawn iż-żewġ uffiċjali pubbliċi. Diment illi Angelo Gafa u Victoria Buttigieg jibqgħu Kummissarju tal-Pulizija u Avukat Ġenerali, dawna se jibqgħu jostokolaw il-kors tal-ġustizzja u l-ġustizzja qatt ma tkun tista' isseħħ f'pajjiżna. In-notar Robert Aquilina qal li għall-ewwel darba dan il-ktieb qed ipoġġi għal ġudizzju tal-poplu dokumenti u provi oħrajn illi juru kemm l-istituzzjonijiet Maltin bħall-MFSA u l-FIU ħallew lil dan il-bank jagħmel li jrid u bekk iħammeġ isem pajjiżna mad-dinja kollha u wassal biex Malta tkun l-ewwel pajjiż tal-Unjoni Ewropea qatt spiċċat fuq il-lista l-griża. L-awtur qal li dan kollu ħareġ mill-inkjesta maġisterjali u r-rapport ta' ditta internazzjonali ta' esperti magħrufa għall-investigazzjonijiet forensiċi fil-qasam tas-servizzi finanzjarji u l-bank. Din l-inkjesta wasset sabiex tingħata direzzjoni maġisterjali lill-Kummissarju tal-Pulizija u kif ukoll lill-Avukat Ġenerali sabiex 6 persuni jitresqu l-qorti akkużati bi kriminalità fir-ruoli tagħhom fl-ogħla livell ta' tmexxija tal-Bank Pilatus. Dan l-ktieb juri li minkejja dawn il-provi kollha u direzzjoni ċara li tal-maġistrat inkwerenti dawn iż-żewġ istituzzjonijiet l-ewwel kaxkru saqajhom u mbagħad b'mod proattiv ħadu deċiżjonijiet biex dan ma jsejħx. Il-ktieb juri kif dan seħħ apposta f'konfoffi misturi bejn dawn iż-żewġ istituzzjonijiet ta' pajjiżna li huma l-Korp tal-Pulizija u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fejn l-ordnijiet għal dawn ma kienu xejn li f'cover-up, ordnijiet li nataw bil-barka tal-ogħla tmexxija ta' dawn l-istituzzjonijiet. Robert Aquilina qal li dan il-ktieb jinkludi evidenza ta' dan kollu u bekk huwa dokument minnu nnifsu li juri li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ma ħadmux meta l-Bank Pilatus beda jopera minn Malta. Intant wara dawn il-fatti kollha li ħarġu kien hemm biss skit totali mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa kif ukoll mill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg.